Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti ma nistħix mill-Evanġelju, għax l-Evanġelju huwa qawwa ta' Alla għas-salvazzjoni ta' dawk kollha li jemmnu. Lut l-ewwel u mbagħad Griegi. Ġustizzja ta' Alla minn fidi għal fidi, skont ma hemm miktub, il-ġust bil-fidi jgħix. Il-bnedmin li jżommu sewwa imjassar fl-inġustizzja għandhom il-kollha ta' Alla nieżla mis-sema fuq il-ħażen u l-inġustizzja kollha tagħhom. Għax dak li wieħed jista' jaraf minn Alla kien iva muri lilhom. Alla stess urjulhom il-kobor tiegħu li ma jidirx, jiġifieri setetu u d-divinità tiegħu, huma setgħu jarfuh sa mill-ħolqien tad-dinja permezz tal-ħlejja u għalhekk ma għandhom l-ebda skuża. Imma għad li lill-Alla għarfuh huma ma tawx ġieħ u lanqas raddewlu ħajr ta' Alla li hu. Għall-kuntrarju, moħħhom intilef fil-bluqa u qalbhom bla den iddalmet. Waqt li rrieda jadduha ta' orrif blieħu u bidlu s-sekħ ta' Alla li ma jidirx. Masura ġbija ta' bniedem li jintemm, jew ta' safar, jew ta' bejjem berba saqajn, jew ta' srib. U għalhekk Alla rħihom fil-gidbiet ħżiena ta' qalbhom għaż-żina biex waqqgħu fil-għajb lil ġisimhom stess bejniethom. Is-sewwa ta' Alla bidluh ma' gidba u taw il-ġieħ u l-qima tagħhom lill-ħlejja minflok ma tawhom lill-ħallieq li jkun imbierek għal dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Ismewiti xandru il-glorja ta' Alla. Ismewiti xandru il-glorja ta' Alla. Ismewiti xandru l-glorja ta' Alla. Emil idejh tħabbar il-firxa tas-sema. Jum li l-ieħor jagħti l-aħbar, lejl l-ieħor iwassal it-tarif. Ismewiti xandru l-glorja ta' Alla. Ma hemmx aħbar u lanqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax. Ma l-art kollha jasal leħinhom, ma d-dinja kollha jinxteret klimhom. Il-kelma ta' Alla iħajja u qawwija u tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Alleluja, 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 alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, waqt li Ġesu kien qiegħed ikellem lin-nies, wieħed Fariżew stiednu għandu għall-ikel. Daħal għandu u qagħad bil-qiegħda. Imma l-Fariżew staġeb meta ra li qabel xejn ma nħasirx skont ir-rid ta' qabel l-ikel u l-mulej qallu. U issa intom il-Fariżej, intom tnatfu t-tazza u l-plat minn barra, iżda minn ġewwa intom mimlija bis-ser u l-ħażen. Kemm intom bla moħħ, min għamel in-naħa ta' barra ma għamilx ukoll in-naħa ta' ġewwa? Mela għatu karità minn dak li hemm ġewwa u taraw kif kollox ikun ilkom nadif. Il-kelma tal-mulej.
Nirringrazzjakom il-kol tal-preżenza sabiħa tagħkom. Il-lejla nixtieq nitlob il-mulej il-grazzja li dak li qegħdin nibdew iwasslu hu għat-tmiem feliċi tiegħu. Nixtieq nirringrazzja ħafna lid-dottoressa Giovanna Brizzi li aċċettat li tkun postulatriċi għal kawża tal-beatifikazzjoni u l-kanonizzazzjoni tal-qaddejja ta' Alla l-Venerabbli Adelaide Cini. Dottoressa Brizzi hija postulatriċi ġenerali tal-Ordni tal-Karmnu u il-Karmelitani jafu kemm ħadmet tal-kawża ta' Patri Avertan li nisperaw ukoll timxi l-qudiem. U barra mill-li jamara hija wkoll bniedma ta' sensibilità kbira saret tafna aħna l-Maltin u inħoss li fidejha l-kawża qiegħda fidejn tajbin imma fuq kollox qiegħda fidejn Alla. Aħna ma nafux għaliex Alla rid jistenna daqshekk fil-każ ta' Adelaide, ma nafux. Inġbarna hawnhekk eżatt 100 sena wara li l-fdalijiet tagħha inġabu bħallum 100 sena mill-ċimiterju tal-Addolorata u tqedu hawnhekk. B'ordni u bil-volontà tal-predeċessur tiegħi l-Arċisqof Mauro Caruana. L-għada, ġifieri bħal għada 100 sena, l-Arċisqof Mauro ikkonsagra din il-Knisja. L-ewwel ġifieri ordna li jinġabu l-fdalijiet ta' Adelaide imbagħad ikkonsagra din il-Knisja. B'xi mod Mauro qed nipprova nifhem il-pjan tiegħu kienet li dan ikun il-mawżolew ta' Adelaide Cini. Din il-Knisja mbniet wara il-mewt tagħha. U għalhekk din il-proprjetà kbira li ħalliet fidejn l-Isqof Paċ u li mbagħad żviluppat, pereżempju bil-bini ta' din il-Knisja li saret ukoll il-Knisja li tħaddan il-fdalijiet eżis tagħha. Apparti milli se takkomoda apostolat attwali li huwa dik tal-kura paljattiva l-afdata fidej il-hospice, din il-parti hija memorial permanenti ta' Adelaide Cini. Il-Knisja u anke d-daħla għal dan il-kumpless li se jkollha wkoll esibizzjoni permanenti id-dedikata lil Venerabbli Adelaide Cini. Il-volontà tagħna u tal-Knisja f'Malta hija li l-isem ta' Adelaide ma jintesix, anzi jkollu ir-rikonoxximent li jistħoqlu u li l-għotja tagħha għotja konkreta li għandha futur ġdid skont il-ħtiġijiet tal-bnedmin tal-lum imma l-għotja tagħha ma tintesa qatt. U lanqas l-isem għażiż tagħha. Illum se nqasmulkom librett li kiteb il-maħbub Lawrence Mizzi qiegħed magħna wkoll fl-1985 propju fiċ-ċentenarju tal-mewt ta' Adelaide li mietet fl-1885. Ġentilment tagħna l-permess nagħmlu kopji għaliex ormai out of print u llum għandna kopji biex inqasmuhomkom il-qoddim nispera li jkollu reprint anke dak kollu li nistgħu insibu. Nagħmlu edizzjoni ġdida. Għandna santi wkoll ta' Adelaide li bħalissa qegħdin fuq il-qabar tagħha b'talba li jiena ktibt u li se nitolbuha qabel ma tispiċċa din il-qudiesa. Jiena naqra mill-ġdid il-ħajja ta' Adelaide kien hemm diversi affarijiet li laqtuni.
L-ewwel nett din il-mara li għexet bej l-1838 u mietet fl-1885 li sabet il-vokazzjoni tagħha fid-dinja. Xtaqet ħafna tkun reliġjuża, imma kif qaltilha l-abbadessa qaddisa tal-monasteru ta' Santa Caterina l-Belt, l-abbadessa Baldacchino, binti il-mulej mhux qed isejjaħlek biex tkun magħna. Hija tisejjaħlek biex inti tgħin u ssalva in-nisa dak iż-żmien kienu jgħidulhom travjate, in-nisa li huma sfruttati, li huma vittmi taċ-ċirkostanzi ħafna drabi tal-faqar jew tal-vjolenza domestika u kienu jingħataw biex ikunu oġġett ta' pjeċir u ta' prostituzzjoni għal ħaddieħor. Adelaide ma kienix taf kif se taqbad tagħmel. U l-mulej laqqaħħa mal-ewwel proxmu ma' dina Carmela Mirafiore li kienet mara sabiħa ħafna minn Sqallija li kienet taqdi lis-sinjuri mhux biex tixtrilhom il-ħobb sta tifhmuni intom. U dina qalet jiena nipprova nkellimha. U x'għamlet? Ta' mara kuraġġuża u intelligenti x'għamlet Adelaide? Għaddit meħdeha u waqqat il-maktur. U di Carmela abbokkat in-nassa kif ngħidu. Refat il-maktur ta' Adelaide, għaltila signorina waqalek il-maktur. U minn dik bdiet konverzazzjoni. Ħadita San Ġwan u kelmita dwar il-mulej, imbagħad tas-Samra fejn kien hemm xi ħadd jitkellem fuq il-kruwa tal-iskandlu u dib infaqat tibki u ridet bil-fors tqer. L-istorja tkompli li għalkemm ħin minnhom wara ftit jiem abbandonata imma u qalet issa sew bdejt b'falliment kbir. Kienet prova kbira Adelaide li l-ewwel persuna li avviċinatu forsi kienet se jirnexxilha tagħmel xi ħaġa hemm minnhom titla' reġgħet marret fejn kienet qabel. U Adelaide għamlet il-kuraġġ kontra il-parir tal-qraba tagħha marret fit-tixa. Issiba f'sodda bid-deni u reġgħet kriet karozzel l-oħra u reġgħet ġabit hawnhekk. Mbagħad din il-persuna kellha l-qudiem issir soru tal-Bon Pastur u saret superjura f'Alessandria tagħmel il-ġid. U minn hemmhekk indunat Adelaide li din kienet il-volontà tal-mulej għaliha u kienet tmur tfittex lin-nisa f'sitwazzjoni diffiċli fl-inħawi tal-portijiet tagħna, il-Belt, il-Kottonera, ġifieri it-tlet bliet, kienet tmur tfittixhom tantu li meta mbagħad ikkuntattjat lis-sorjiet tal-karità uħud minnhom qegħdin hawn biex ikomplu l-appostolat tagħha, il-Madre Ġenerali tas-Sorjiet tal-Karità qaltilha aħna ma nistgħux nagħmlu dak li tagħmel inti mmorru infittxu n-nies, imma toqgħodx tinkwieta it-tfal li inti ġibt biex ikollhom ħajja dinjituża nieħdu ħsiebhom aħna. Il-mulej l-Adelaide uża biex tmur fittixlu in-naġa il-mitlufa. U tal-qalb tiegħu u għalhekk ridet li dan l-istitut ikun imsemmi wkoll għall-qalb ta' Ġesu. Imma hi kienet ingħatat propju biċċa mill-qalb tiegħu, ingħatat dik il-ħeġġa li tmur tfittex in-naġa mitlufa. Ġesu jgħid f'Luqa 15 tliet parabboli tal-ħniena, in-naġa mitlufa, d-drakma l-mitlufa, liben il-mitluf. U ta' din il-qalb tiegħu stess. U
U dan l-ħaġa swila ħafna. Minnhom fil-volum li qed taraw hemmhekk, il-volum li hemm taħt il-kwadru tagħha, dan il-kwadru qiegħed fil-Palazz tal-Isqof l-Imdina meta jiena fil-Palazz tal-Isqof bħala Arċisqof. Insib li Mawru Karwana kien ħalla 3 kwadri. Wieħed ta' Adelaide, wieħed ta' Nazju Falzon u l-ieħor ta' Deodata Pisani. Għax kienu 3 kawżi li hu sab pendenti mid-Djoċesi ta' Malta. Intom tafu li Nazju u Deodata fis-snin 90 ringrazzjaw il-Alla sabu min jimbuttom u Adelaide baqgħet l-art. Imma se tibqa' l-art l-imbirka Adelaide. Meta inti taqra dak il-volum fejn hemm ġabra tax-xhieda għax il-proċess kollu sar fuq Adelaide, ix-xhieda li kellhom jinstemgħu. Kienu nies fl-1907 fl-1908 li kienu għadhom jiftakru għal xi mietet ta' żgħira kellha 46 meta mietet, 46 sena. Kienet persuna naqra mibnija, mara tipikament Maltija, veru missiera kellu il-fabrika tal-ħaġin, naħseb jiena kien l-effett, ma naħseb jiena kellha xi naqra diabete wkoll, imma dik għadni ma sibtix miktuba. U immaġinawha din il-mara alla Iberika, jwiri tirkeb karozzin, il-karozzin jagħmel żaq, iċekċek, tmur u tfittex daw in-nisa u għandna xhieda ta' kemm kellha tbati, ta' kemm insulti, għaliex inti meta raġel qed toħodlu intom qed tifhmuni, da jirvilla. Inti tifel toħodlu ġugarell, jew xi biċċa ħelwa, u dik kienet qed tmur u iċċaħħad lil dawn in-nies li l-mara kienu jarawha biss bħala oġġett jew bħala mezz ta' qlieħ, qed tittelfilhom il-qlieħ jew il-pjaċir. L-insulti, it-tajjir. Kien hemm nepputi, it-tifel ta' Paolo, għax huwa kien jismu Paolo, benefattur ukoll kbir ta' dan il-post, li racconta li missieru qallu li tzija fil-misraħ il-barriera li hu qrib hawnhekk, għaw fil-fatt għatemmi triq misraħ il-barrieri, tidu tarawha kif kitbuha bit-Taljan, misra il-barriere, insomma dik misraħ il-barrieri, kienet qalat xeba għasluċ. Jiviri mit-tajjir laħqet ukoll qalat ix-xeba. Tantu hekk li dan in-nepputi jgħid li x'aktar xi tzija mbagħad żviluppat il-marda li waslita għal mewt qrib minħabba dan ix-xokk din it-trauma. Marret biex issalva mara u ir-raġel li kien qed juża għal flus u għal pjaċir lill-Adelaide ta' xeba papali kif ngħidu, kif tmiss il-liġi, ma tmiss xejn liġi. Il-pulizija kienu jirrispettawha ħafna tal-ġili kellha issejħilhom biex jipproteġuha għaliex anke sfortunatament biex taraw il-kuntest soċjali diffiċli, anke l-ommijiet ta' ċertu bniet kienu jiġijaw jajru l-Adelaide jiridu t-tfal tagħhom ħalli t-tfal tagħhom ikomplu fil-mestier li kienu qed jqabduhom il-ġenituri tagħhom. Jiena nistaqsikom, imma dak kollu li qed ngħidu xi ħaġa tal-antik, jiena nħoss għaw id-dottoressa qudiemi li dan huwa diskors attwali li l-messaġġ ta' Adelaide huwa urġenti daqskemm kien urġenti 150 sena ilu. Din hija mara li tat ħajjita u ġida, jew mhux bil-paroli, ħajjita u ġida
biex tiddefendi id-dinjità tal-mara, biex tiġġieled l-isfruttament tan-nisa, biex tiddefendi il-ġieħ tagħhom, il-ħajja spiritwali, psikoloġika, fiżika tagħhom. U kienet tieħossib ukoll lil uliedhom, kien hemm sitwazzjoni diffiċli meta n-nisa li jinqabdu bitqala ma setgħux iżommu t-tarbija u Adelaide kienet tgħidilhom toqgħodx tinkwieta, it-tarbija nieħu ħsiebha jien. Jifieri kienet pjuniera wkoll li tiddefendi l-ħajja mhux billi tikkundanna. Adelaide qatt ma kkundannat lil ħadd, il-kelma tagħha kienet dejjem kelma ta' ħniena. Il-ċokolatorja preferita tagħha kienet mulej kun int il-ħniena tagħna. Qatt ma marret tiġġudika l-ħadd. Avolja jruha kienet għamlet oxra tal-azzar u kienet kompli, ma kienx tibża. Kienet ukoll għaliex imbagħad saret mhux naturali imma spiritwali ta' ħafna u bħal kull kellha tipprovdi. U l-providenza tgħaddik mill-provi wkoll. Imma diversi xhieda u l-kardinal li preżenta l-argumenti biex il-każ jgħaddi għall-istadju tas-Santa Sede, il-livell apostoliku, jgħid, dan mhux qed jgħid wieħed, forsi ma rax tajjeb, imma diversi jgħidu li kienu jgħidula ma baqax flus. Kellha waħda, il-preferita tagħha, kienet tgħidilhom il-penitenti, dawk li jkunu konvertew, li kellha dan id-don tat-talb, kienet tibata titlob biex jiġi xi donation. U kienet jirranġa, kienet ġiba żewġ. Ma mbagħad hemm 3 episodji ħelwin fejn jgħidula għandna 2 ħobżiet biss. U dejnu taqtux qalkom ġib jien ħanqassam jien, tibda tqassam u jiekol kulħadd u jibqa'. Ġara hekk bit-tiġiġ u anke bil-bċieċa, jiġifieri joqogħdu attenti taraw xi tiġiġa, tibatu għand Adelaide titkattar. Ovvjament kienu eżiġenzi konkreti ta' li ma tistax tħalli lill-ulieda spiritwali bil-ġuħ u kienet tafda fil-mulej li kien dak li qed imexxi fiha u permezz tagħha. Laħqet ukoll għarfet il-bniedem u Lawrence anke lejn tmiem tal-libret ħelu tiegħu jitkellem ukoll xi fejqan li sar wara mewta bl-interċessjoni tagħha. Hemm episodju ħelu ta' dik li mbagħad tissejjaħ it-tifla tal-miraklu. Fl-1903 tifla ċkejkna timrat bit-tifo u kienet sejra minn ħażin għall-lar u minnhom wara kriżi kbira li kienet is-sinjal li m'hemm xejn tagħmel, fil-ħolm jew viżjoni tara mara libsa skur. Adelaide kienet tilbes skur ħafna, jew iswed jew kannella skur. Kienet, ovvjament għal-figer kien jgħinha wkoll nimmaġin hemm apparti dik. U Adelaide tibqa' mara wkoll. U dina tidrila din mara u tgħidilha inti titfiq u tagħtiha grok port. Issa ma nagħmluhiex patruna tal-port wine imma ekku. Meta mbagħad il-ġenituri dit-tifla tgħidilhom isma' jien ma rajt mara tatni ftit inbit ħelu ħafna kien tajjeb ħafna u dina jindunaw li fieqet. Mbagħad juruha santa għaltilhom dik kelmitni kienet is-Santa ta' Adelaide. U aħna nippruvaw naraw jekk għandniex iżjed informazzjoni fuq dan il-fejqan straordinarju ta' din it-tifla. Imma jiena wkoll illum nixtieqkom li nitolbu bl-interċessjoni ta' Adelaide Cini
biex il-mulej li għennet juri l-glorja tiegħu fija u jagħmel miraklu li jkun jista' jwassal għal glorifikazzjoni tal-qaddejja tiegħu. Issa dana mhux fidejna, fidejna Alla. Imma aħna ta' qaddejja umli nitolbuh bil-ħniena. U mbagħad inħallu fidejh bħalma darritna namlu Adelaide u tant qaddisin oħra. Din il-parroċċa ta' Santa Venera imbirka b'ħafna qaddisin, mhux biss li qegħdin għawta, imma anke ta' qabilna. U hawnhekk kellna x-xorti li jkollna l-Adelaide u miet ukoll San George Preka kif taf. Imma meta mietet Adelaide, San George Preka kellu 5 snin. Kien għadhom joqogħdu l-belt, għax Adelaide twildet il-belt, bat bħalma ġara anke fil-każ ta' San George Preka, ġew joqogħdu f'dawn l-inħawi, qabel kien il-ħamru insomma Santa Venera, dawn l-inħawi. U kienet dejjem devota kbira tal-qalb ta' Ġesu u devota anke tal-Madonna. Għandna xhieda kemm kienet devota tar-Rużarju Mqaddes, tal-Labtu, tal-Karmnu. U għalhekk aħna nitolbu bil-ħerqa biex din il-lajka, din il-mara Maltija tkun modell għall-insara u glorja tal-Knisja Universali. Ejju nresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej u noffruh bl-interċessjoni tal-qaddejja tiegħu Adelaide Cini. Mulej qajjem kontinwament fil-Knisja tiegħek għallima tal-verità u xhieda tal-karità sabiex hija tkun torċa li ddewwal u eżempju li jkaxkar fid-dinja tal-lum. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Mulej għamel li fuq l-eżempju tal-venerabbli Adelaide Cini aktar żgħażagħ jingħataw għal ħajja konsagrata u l-volontarjat fil-qasam soċjali, speċjalment fost il-fqar u l-imwarba. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Mulej hu ħsieb lin-nisa li għaddejjin minn diffikultajiet fi żwieġ tagħhom, lil dawk li qed jiġu abbużati, dawk li huma single mothers, jew li qegħdin fit-triq tal-prostituzzjoni, sabiex isibu min jifhimhom u jgħinhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Għall-entitajiet kollha fil-Knisja ta' Malta li joffru s-servizz tagħhom lil kull min għaddej minn kull xorta ta' diffikultà jew diskriminazzjoni biex jagħmlu dan b'imħabba u modrija kbira. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Mulej nitolbuk il-grazzja li l-venerabbli Adelaide Cini tasal biex ikollha l-grazzja li tiġi rikonoxxuta fost il-qaddisin fis-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Nitolbuk, mulej, tilqa it-talb tagħna u tatina il-grazzi li għandna tassew bżonn bl-interċessjoni tal-qaddisin tiegħek u b'mod speċjali tal-venerabbli Adelaide Cini. Bi Kristu Sidna.
Kristu fotjali l-bnedmin, ħobs li jagħti l-ħajja, demu biex jifdina, ikel ġismu demu xorb jagħtina, grazzja wejxin għal-bnedmin kollha. Id-dem tal-ħajja ġdida, moħmi b'nar l-Ispirtu Santu, nar li ħeġġeġ ġewwa qalbi l-bniedem, nar li saffi d-dinja kollha, bil-qsim tal-ħobs imbirek, inti taqta' l-ġuħ tal-bniedem, biex lil-fajħar u lid-dajjef tmantni, għax fi Kristu fotjali l-bnedmin, ħobs li jagħti l-ħajja, demu biex jifdina, ikel ġismu demu xorb jagħtina, grazzja wejxin għal-bnedmin kollha. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missija li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta li qegħdin nagħmlulek biex biha noġbu lill-kobor tiegħek, kif oġbitek Santa Teresa ta' Ġesu, bil-qima li tagħtek fir-rabta ta' qalba miegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddissin tiegħek indejjem timla l-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna xhieda sħiħa ta' mħabbtek. Int ħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' t-talb li dejjem jagħmlulek għalina. Ħajseħħal kollox il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu u l-qaddissin kollha tiegħek infaħruk u feħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej bisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu tal-kalċi jinħabru il-mewtijiet muli samatiċi Għalhekk aħna namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqatna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'qudna li raqbu bit-tama tal-qawmin ftakar fil-mittin. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sett. Ejna jgħalkoll nitolbu. Għatina wkoll il-wirt tal-ħajja tiegħek inti mal-Verden Qadsa magħna magħmulhom. Mara staqsam Ġużepp mara post li qaddisin kollha li jgħixu fil-verija tiegħek sa nbini tad-dinja. Għamli magħhom nfaħru u nsabbu Ġesu Kristu. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, nikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infeħ.
Ġejt surit nabiex bati urida biex tinqalbek tiġbara mitlub. Qalb talla li ħalla l-imħabba, qalb ta' bniedem li tħossar bnedmin. Tixel dejjem ġu sidrek il-ħiġġeġ biex taruna fi mabtek għanin. Xerret fuqna min qalbek għanina, ġit mis-sema kif xerrit. Fu min humek għatabek il-ħina, li sbaq grazzi li inti wek. Nitolbu. Mulejla tagħna intmajt il-familja tiegħek b'ħobb sis-sema. Għatina l-grazzja li bil-ferħ ta' qalbna infaħruk dejjem għat-tiba tiegħek fuq l-eżempju ta' Santa Teresa ta' Ġesu bi Kristu Sidna. Il-qdussija ta' kull nisrani għandha l-eruq tagħha fil-Mamudija. U il-kappillan tal-parroċċa ta' Porto Salvo jew inkella ta' San Domingo kif nafu għal-belt ġentilment ġie personalment bir-reġistru tal-Mamudija fejn hemm imniżla l-Mamudija ta' Adelaide u se jaqranna iċ-ċertifikat tagħha. Ma ngħidilkomx kemm tawwa ismijiet għas se jdomna hu. Mhux kollha hemm? Hemm xi disaj, kollha se jdomna hemm. Naqrawa bil-Latin, mhux għax naf ħafna Latin ta'. Ego frater Laurentius Tei, vice parrocus, baptismavi infantem nata mieri, ex Michele Cini et Carmela Gallia, de nostra parrocchia, cui imposuit fuit nomen Keitana, Maria, Rosaria, Lucia, Annetta, Juditta, Adelaides, Teresia. Parrini, Fuere, Calcedonius, Cini, et Katarina Uxoreus. Naħni prova naqliba bil-Malti. Jiena, fra Laurent Stej, viċi kappillan, għammit iċkejkna li twildet il-biraħ minn Mikil Cini u Carmela Gallia, mill-parroċċa tagħna u tawa dawn l-ismijiet Gaetana, Marija, Rosaria, Lucia, Annetta, Giuditta, Adelaide u Teresa. Il-parrini kienu Calcedoncini u Katerina il-mara tiegħu. Issa tgħiduli la kienet Gaetana kif imbagħad qalula Adelaide. Aħnek nafu Adelaide. Imma l-qaddisin ma jiġuldux bejnietom, ġifieri, ma interessanti kellha wkoll Teresa li tagħha qegħdin nagħmlu l-festa illum. Però din hija komuni ħafna fir-reġistri tal-Mamudija l-Antiki
li mhux l-ewwel isem li jkun hemm miktub jingħata lill-persuna bħal din is-seba' wieħed. Is-seba' wieħed. Ġieli kien hemm 13-il isem u jtuha tal-aħħar. Ġifieri komuni ħafna. Tallimna xi ħaġa oħra llum ara Patri. Issa se ngħidu t-talba ma l-ewwel nitlob il-Joe Farrugia qiegħed u l-Kevin biex iqasmu s-santi lil kulħadd li nitolbuha flimkien. Jew anke s-saċerdoti, insomma nqasmu ftit ħalli jekk nitolbuha flimkien. Bisem tal-Missier u tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Mulej, ringrazzjaw tal-xina sabrina tal-ħabba, salva s-safa, salva tal-ħabba, tal-ħiġi, tal-ħiġa, salva tal-ħabba, Ma nafx jekk għadx minnkom kellu xi restorant, imma jgħidu l-aqwa ikram il-word of mouth. U għalhekk huwa tajjeb li aħna nitkellmu dwar Adelaide, anke nqasmu s-santa tagħha, ikun hemm xi ħadd marit ngħidulu itlob il-Alla bl-interċessjoni tagħha. Għax hekk nuru l-fidi tal-poplu ta' Alla u nħallu l-Alla jaħdemu. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Isma halanya sitna Maria, ilanya helwatana al-malati, lanya lintisjet minisa li
Sweet, sweet.